Id-direttur għall-ħarsien tal-annimali Patricia Azzopardi ġiet sfurzata tirriżenja minħabba nuqqas ta' azzjoni fuq numru ta' każijiet ta' abbuż tal-annimali. Il-qofol ta' kollox jidher li kien il-każ li seħħ it-tnejn filgħodu meta Andre Galea safa attakkat mill-klieb tiegħu stess u spiċċa rikoverat l-isptar minħabba l-ġrieħi li ġarrab. Patricia Azzopardi nħatret bħala direttur għall-ħarsien tal-annimali fl-2021 wara li l-eks direttur Noel Montebello ħalla din il-kariga. Talbet tirriżenja mingħajr ħadd ma jaf min se jinħatar minn floka. Rapporti qed jindikaw li Azzopardi ċaħdet l-allegazzjonijiet ta' dewmien fit-teħid ta' azzjonijiet u qalet li ma kienet se tpoġġi l-ebda persuna mill-animal welfare fil-periklu billi tibagħthom id-dar ta' sit il-klieb. Hija qalet li batithom l-isptar biex l-ewwel jitkellmu mas-sit biex imbagħad hu stess bat persuna oħra mitla tal-klieb li ħarġithom wieħed wieħed. Ftit aktar minn sentejn ilu il-klieb tiegħu kienu qatlu lil nantu b'mod brutali fir-residenza tagħha għalkemm il-klieb involuti fl-inċident ta' tnejn ma kinux l-istess klieb involuti fl-inċident ta' Settembru meta nqatlet in-nanna ta' Galea. Intantu huwa kkonfermat ukoll li 8 klieb li ġew ikkonfiskati mid-dar ta' Galea mhumiex se jitraqdu, iżda huwa mifhum li dawn se jkollhom dog trainer biex ikunu jistgħu jiġu mħarġa fl-imġiba tagħhom. It-tlieta filgħodu diversi attivisti tal-annimali u NGOs ħarġu stqarrija fejn insistew li kieku l-Ministru Anton Refalo ħadem fuq liġi minn meta seħħi l-każ tal-anzjana li nqatlet brutalment mill-klieb tan-neputi tagħha kieku dan l-aħħar każ tal-imsida ma kienx jerġa' jiġri. L-attivista u l-preżentatriċi tal-programm Vuċi għall-Annimali fuq Net TV Althea Galea permezz ta' post fuq il-medja soċjali qalet li d-direttur għall-ħarsien tal-annimali ma setax twettaq xogħla kif meħtieġ minħabba nuqqas ta' riżorsi u ħaddiema li m'għandhomx taħriġ u mħabba għall-annimali.